Kemm il-barranin li qed jiġu f'pajjiżna biex insibu xogħol dawk li qed iħaddmuhom imma wkoll il-ħaddiema ta' Identity Malta stess qed isofru minn burokrazija żejda ħalla ta' ħin u pis qawwi ta' xogħol. Dan fost deċiżjonijiet politiċi bħal ħatra ta' persuna li bilkemm jaf jikteb u lanqas jaqra u li ddaħħal fih dan din l-aġenzija sempliċiment għaliex huwa qrib ta' Kastilja. Tantu hekk li biex iddaħħal jaħdem hawn kellu jinħoloq post ta' xogħol ġdid għal assistent tiegħu biex ikun jista' jiktiblu l-emails, korrispondenza oħra u dokumenti neċessarji. Dan l-impjegat li jiftaħar li għandu saħħa interna kbira għax jiftaħar li huwa qrib il-politiċi, tant li jidħol joħroġ mill-aġenzija meta jogħġbu mingħajr ma jippanċja u saħansitra ma jidħolx għax-xogħol bil-leave jew bis-sick leave mingħajr ma jafża lil ħadd. Minflok ittieħdet azzjoni fil-konfront tiegħu u minkejja diversi ilmenti li saħansitra saru minn grupp ta' persuni li marru f'Kastilja għan Ġulja Farrugia Portelli spiċċa promoss madwar sena ilu. Dan l-istazzjon kien affiċinat minn numru ta' ħaddiema ta' Identity Malta li wara l-ewwel storja ta' dan l-istazzjon xi jimilu komplew jaffiċinawna b'aktar informazzjoni. Minn din l-informazzjoni ġdida konfermata minn aktar minn sors wieħed jirriżulta li din il-persuna li kien sempliċement Clark issa laħaq manager fih dan Identity Malta. Il-konsekwenza ta' dawn il-ħatrijiet ta' persuni li ddaħlu jaħdmu hawn minkejja li ma kinux kwalifikati u m'għandhomx idea tax-xogħol imma sempliċement bi pjaċir għax laburisti tal-qalba illi l-impjegati l-oħra qed isofru minn pis qawwi ta' xogħol. Ir-reperkussjonijiet huma pjuttost viżibbli. U wieħed jista' jinduna bihom billi ta' kuljum jgħaddi minn quddiem il-binja ta' Identity Malta faċċata tal-Forti Santirmu u jara kju ta' barranin jistennew fuq barra. F'momenti minnhom matul il-ġimgħa li għaddiet il-kju kien idur dawra mal-binja san-naħa ta' wara. Fl-aħħar jien fuq il-medja soċjali saħansitra tella ritratt li juri barrani li matul il-lejl ħamija u s-saqqu u raqat fuq barra ta' Identity Malta fuq il-bankina biex filgħodu jkun minn tal-ewwel fil-kju. Matul il-ġimgħa li għaddiet il-kriżi tant eskalat li grupp ta' barranin organizzaw manifestazzjoni paċifika fejn fost oħrajn ikkwota ittra lill Prim Ministru Joseph Muscat bagħat lil barranin qabel l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Sadattant Net News għadu qed jistenna tweġiba minn Ġulja Farrugia Portelli dwar jekk hux minnu li fih dan Identity Malta hemm persuni li m'għandhomx kwalifiċi. Minkejja li l-mistoqsijiet tagħna ġew injorati, in-nazzjon fil-jiem li ġejjin se jkompli jikxef l-iskandli li d-diretturi ta' Identity Malta kienu kompliċi fil-ħabi tagħhom.